Minkejja li mhux l-iktar qaddis popolari, il-festa ta' San Martin hija waħda maħbuba minn ħafna, partikolarment minħabba l-borża tradizzjonali li ġġib l-isem tal-istess qaddis. Il-festa f'pajjiżna tiġi ċċelebrata fil-Baħrija u din is-sena fil-fira annwali saret l-ikbar borża ta' San Martin. Charles Samut, wieħed mill-organizzaturi ta' din il-fira fil-Baħrija, spjegalna minn fejn nibtet it-tradizzjoni tal-borża ta' San Martin. Kiena ħereġ mit-torri ta' Mjen, kien fuq Ziemel wara wieħed xieħ taħt nofs il-mantel tiegħu, sa kien soldat dak kien dużunur, u flaxija ġallu Ġesu Kristu qallu kif għattejn tinti il-mantel għal ħaneġan tiegħu lek qallu dak il xieħ kont jien. Allora San Martin dejjem assoċjat mal-karità u fl-antik il-Maltin is-sinjuri f'da żminijiet kienu joħorġu dal-frott Malti, il-ġews u l-ġellew sottin u kienu qasmuhom lill-familji Maltin. Il-qastan huwa wieħed mill-frott l-aktar komuni fil-borża ta' San Martin u għalhekk ma setax jonqos li karatteristika ewlenija fil-fira tkun it-tissir tal-qastan minn Alan Camilleri. U għandna diversi modi kif issajru għandna pereżempju gradili jiċċaqal u gradili li mexxuhom aħna fuq in-nar, metodi differenti li n-nies ukoll tattirhom għal din il-ħaġa tant interessanti għalihom il-fatti li qed jaraw isir qudiemhom huwa friżgur xi ħaġa li toġobhom ħafna. L-akbar borża ta' San Martin ġiet konfermata wkoll mill-Malta Records kif qalilna Edwin Gatt. Però sissa dak li jab madut jammonta għal iktar minn 278 kilo f'ġews Larinċ Qastanotin kif huwa magħruf mal-Maltin kemm inħobbu l-San Martin.